Il-ħadd filgħodu ħażabbar sabaħ għall-festa mill-isbaħ dilettanti tal-karozzi, hekk kif bosta esibixxew vetturi mill-isbaħ ta' kull għamla. Wara xhur ta' preparamenti tellet il-11 l-edizzjoni taż-Żabbar Autofest, fejn apparti għexieren ta' vetturi esibiti paxxulajn. Folla ġmila nġemed biex tieħu ritratti mal-karozzi u tikkontribwixxi għall-kawża ġusta. Tkellimna ma' Kyle Magro, membru fiħdan MMG Promotions. L-anaħħari huwa li konna jisir bħala nobli u jinġabru donazzjoni tal-ALS Malta Foundation. Din l-attività bdiet propju fl-2012 fejn konna kull sena dejjem żammejna li dejjem ikun hemm ġest nobli wara din l-attività. Bdejna bit-80 karozza u grazzi tal-lum qegħdin niċċelebraw 11 l-anniversarju fejn għandna l-fuq minn 300 karozza on show. Dan l-attività dejjem tkompli tikber u grazzi tal-la qed inkomplu naraw biex dejjem tkompli tikber bħala attività minn sena l-oħra. L-attività bdiet fit-8 ta' filgħodu baqgħet għaddejja sa' satejn ta' wara nofsinhar bil-folla dejjem aktar tiżdied u l-mużika ma naqsitx. Kellimna wkoll ma' Jason Camilleri, segretarju tal-American Auto Club Malta, li esprima s-sodisfazzjon tiegħu għal avvenimenti bħal dawn li joffru ċans lid-dilettanti jesibixxu x-xogħol tagħhom. Ifhem wara ħafna sakrifiċċji l-dilettanti li nagħmlu fil-garaġġ tagħna nippreparaw il-karozzi għall-events bħal dawn, apparti li nkun qegħdin nagħtu palata minħabba l-karità wkoll ta' din l-event. Hemm ikunu qegħdin nieħdu pjaċir naraw ix-xogħol tagħna jiġi espost tan-nies. Titilu konna l-Italja, konna grupp żgħir vera, però rippreżentajna lil Malta l-Italja ġewwa Ligure u konna ġifieri grupp tajjeb u konna milqwa ħafna u anke mistednin għal darb'oħra diġà. Il-fondi miġbura waqt din l-attività nataw b'donazzjoni lill-ALS Malta li kienu wkoll preżenti.